Se jirdoppjaw l-ispetturi tal-bini u l-kostruzzjoni sal-aħħar tas-sena. Din hija riforma fost ħafna li tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet ġimgħat biss il-bogħod minn meta se titwaqqaf awtorità ġdida għall-bini u l-kostruzzjoni. Dan bħala parti mill-liġi li qed tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u li tirregola l-industrija tal-kostruzzjoni. Il-Ministru għall-Ippjanar Aron Farrugia flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Agius ħabbru numru ta' riformi li se jkompli intensifikaw l-iskrutinju u l-infurzar fis-settur. Il-Ministru Farrugia sostna li ser jiġu rdupjati n-numru ta' spetturi fih dan l-Aġenzija għall-Bini u l-Kostruzzjoni li jduru s-siti ta' bini u kostruzzjoni biex issa ser jgħoddu madwar 20. Għadin nitkellmu dwar l-irdupjar ta' ħaddiema li xogħolhom ħajkun fuq l-infurzar u l-ispezzjonijiet fis-siti ta' kostruzzjoni. Fit-tieni stadju din ngħidu li ħajkonna espressjoni ta' interess għal dawk li ikunu pool of experts li xogħolhom ħajkun li jagħmlu skrutinju ikbar fuq il-method statement li jidħol għand l-Aġenzija u eventwalment l-Awtorità. Dan fil-waqt li ser jitnieda free phone ġdid sabiex kulħadd iħossu aktar sigur f'daru. Fit-tielet stadju ħanħabbru free phone number għal dawk kollha li huma mħassba dwar sit ta' kostruzzjoni x-xogħol li għaddej minnhom biex bekk ikollhom rimedju fejn jiċemplu u allura l-Awtorità tagħmel ix-xogħol mistenni minnha. Dan qed isir sabiex pajjiżna jersaq lejn industrija tal-kostruzzjoni aktar sostenibbli. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius ħabbar li fl-Aġenzija għall-Bini u l-Kostruzzjoni ġiet implementata sistema ġdida għall-loti tal-liċenzji tal-bennejja u kif dawn issa qegħdin fil-proċess li jiġu mġedda wara numru ta' snin. Fejn tidħol il-liċenzja tal-bennejja li sal-lum tagħmel parti mill-liġi tal-Pulizija se tkun tagħmel issa parti minn liġijiet li ser ikollha il-BCA u llum qed ngħidu li kull liċenzja li tiġi mġedda se tkun valida għal perjodu ta' 3 snin u se jkollha format ġdid, format tipo ta' karta tal-identità bir-ritratt tal-persuna liċenzjata u kull persuna liċenzjata ser ikollha isimha f'reġistru li żomm il-BCA li jkun ukoll available online fuq is-sit tal-istess awtorità. Is-Segretarju Parlamentari Agius saħaq li l-missjoni aħħarija hija li s-settur ikun wieħed aktar stabbli u li jixpruna ambjent aħjar għal kulħadd.